Il-Partit Laburista se jibqa' l-forza tal-mobilità soċjali. Kien b'din id-dikjarazzjoni li l-Prim-Ministru mexxej Laburista Robert Abela assigura aktar prosperità jekk fis-26 ta' Marzu jingħata l-mandat sabiex imexxi lil pajjiżna għal 5 snin li ġejjin. Dr. Abela qal dan quddiem folla sabiħa ta' nies li minkejja t-temp inġabret taħt tinda kbira fuq il-fosos tal-Furjana għarreli tim Malta tal-Partit Laburista. Aħna nibqgħu il-forza tal-mobilità soċjali. U jekk bit-tajjeb li għamilna ħloqna middle class ġdida b'dak li se nkunu qed nagħmlu fil-5 snin li ġejjin, dik il-middle class irridu nkomplu insaħħuha. Għalhekk pagi aħjar għal kulħadd, għalhekk roħs fit-taxxa għal kulħadd, għalhekk l-akbar investiment fin-negozji tagħna. Il-Prim Ministru sostna kif mit-tnejn stess il-poplu se jibda jirċievi ċekkijiet tar-rifużjoni tat-taxxa, ċekkijiet li Bernard Grech irid jaqtom. Lorenz Gonzi iftakru kien jintaxxaħ lil dak bil-paga minima. Bernard Grech qed jgħid li jwaqfilhom iċ-ċekk ta' 140 euro. Iċ-ċekkijiet li minn għada se tibdew tirċievu. Imma, iċ-ċekkijiet li minn għada se tibdew tirċievu jistgħu anzi se jkunu tal-aħħar jekk tafdaw lil Bernard Grech u l-Partit Nazzjonalista tissugrawx. Aħna mhux tal-li se nżommuh da ċekk, tal-li se nsaħħuh u miegħu nwessaw it-tax bands. Fuq dawn il-miżuri u ħafna iktar mill-1000 li hemm fil-manifest elettorali tal-Partit Laburista, il-mexxej Laburista tenna l-kredibilità tal-Partit Laburista. Saħaq li Gvern Laburista dejjem żamm man-naħa tan-nies u f'mumenti ta' sfidi oħra neħtieġu iżjed iċ-ċertezza u l-istabbiltà li tal-Gvern anke waqt pandemija. Fl-aħħar jiem staqsew lili, staqsew lil sħabi, qalulna imma bil-gwerra fl-Ukranja. Kif tistgħu tibqgħu tgħinu lin-nies? Kif tistgħu tibqgħu issostnu l-familji? Nistgħu għax dik il-ħaġa sewwa illi għandna nagħmlu. Nistgħu iva. Mhux għax hija l-aktar triq faċli, imma għax hi triq il-ġusta. U kull darba li ffaċċjajna għażla dejjem konna fuq in-naħa tan-nies. Lil min irid ibeżza ħaġa waħda ngħidlu, aħna għandna fiduċja f'dan il-pajjiż. Kien bekk li fil-konklużjoni tad-diskors tiegħu il-Prim Ministru sostna l-importanza ta' kull wieħed u waħda minna fil-jiem li ġejjin sabiex pajjiżna jassigura politika għal futur isbaħ għal pajjiżna. Ejjew naħdmu għal Malta flimkien, irridu nkunu tim Malta b'ħarsitna lejn il-futur. Għatuni l-ewwel mandat biex minn 1000 proposta nagħtikom 1000 kisba. Għaliex flimkien se nsostnu aktar il-pensjonanti, flimkien se ngħinu tfal u żgħażagħ iwettqu l-ħolm tagħhom, flimkien se jkollna familji bi kwalità ta' ħajja aħjar, flimkien se noħolqu Malta u għawdex isbaħ, flimkien pajjiżna ikompli jkun suċċess. Malta, flimkien, il-futur sabiħ!